Il-Ministru Evarist Bartolo ħabbar li fl-iskola ta' San Pawl il-Baħar kien hemm xejn inqas minn 110 student u studenta li qed jitgħallmu fil-containers. Dan hekk kif l-iskola fl-aħħar snin rad żieda drastika fl-ammont ta' studenti tagħha, kawża anke tal-politika ta' Gvern Laburista li kabbar l-ekonomija billi jiġi plejn Malta kemm jista' jkun barranin. Minkejja dan din il-politika qed tiġi implementata mingħajr pjan, bil-konsegwenza li pajjiżna llum il-ġurnata għandu inqas għalliema u inqas klassijiet milli hemm bżonn. Fil-fatt minn informazzjoni li l-Ministru Evarist Bartolo għadda fil-Parlament, jirriżulta li minn 877 student fl-iskola ta' San Pawl il-Baħar fis-sena skolastika ta' bejn l-2013 u l-2014 llum il-ġurnata wieħed isib xejn inqas minn 1084. Dan ifisser żieda ta' 207 studenti f'ħames snin. Evarist Bartolo kien qed jirrispondi mistoqsija parlamentari li għamilu l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli. Wieħed irid jinnota wkoll li minn San Pawl il-Baħar hemm 209 studenti minn din il-lokalità li jattendu fi skejjel oħra, il-primarja tal-Gargur kif ukoll dak x'inħabb tan-naxxar. Dan hu riflessjoni ta' dak li seħħ San Pawl il-Baħar fejn fl-aħħar snin il-popolazzjoni tal-lokalità kibret b'25% biex ilhom il-ġurnata jgħixu madwar 26,000 persuna. L-iskola ta' San Pawl il-Baħari biss eżempju wieħed ta' skola li kienet imwieda minn Gvern Laburista, imma li xogħol fiha waqa' lura u l-Gvern kien kostretti jrikorri għall-containers biex fihom jitfalli l-istudenti. Fl-aħħar jiem l-istess Ministru ħabbar ukoll li x-xogħol fl-iskola sekondarja taż-Żejtun tant waqa' lura li l-Ministeru tal-Edukazzjoni immexxi minn Evarist Bartolo se jkollu jrikorri anke hawn għall-containers biex jintużaw mill-edukaturi u l-istudenti.